Għaliex tagħmel sens il-viżjoni tagħna fit-trasport tal-massa? Għaliex aħna ħadna consideration l-investiment li sarf dal-pajjiż. Min qiegħed isegwina nissuġġerilu jaħseb ftit li kieku jom fuq 10,000 euro biex jibni kamra jew żewġ tikmamar fid-dar tiegħu. X'i jagħmel? Mhux jipprova jużhom, jutilizzhom, ma jonfaqhomx iħallihom vojta. Għax imbarra jgħid jinfaq tal-lura 10,000 20,000 għal xejjin. U l-gvern dak li qed jagħmel nefaq 700 miljun fil-toroq. Imbagħad ħajmur underground. Allura ma jużax l-istess toroq. Dak li qegħdin nipproponu aħna huwa mod kif nużaw l-istess kunċett għax se jkollok vaguni mala jekk trek l-estremija bendi. Jekk għandek numru ta' vaguni flimkien, anke l-metro għandek numru ta' vaguni flimkien, mela l-argument jaqa'. Ma aħna ħnużaw l-istess kunċett. Dawn it-trek l-estrems m'għandek bżonn ħadit mal-art biex timxi fuq, m'għandek bżonn trakka, u allura m'għandekx sejjes. Din hija sistema wkoll li taħdem l-elettriku allura mhux ħajkollok inqas għall-ambjent appuntu. It-tielet effiċenti u r-raba l-aqwa ħaġa u l-iktar ħaġa importanti għal kull min irid jużaha li hija puntwali mel inti taf fix-xin ħad itlaq mid-dar u taf fix-xin ħad tasal fid-destinazzjoni tiegħek.